il-Kunsill Fiskali Konsultattiv Malti ikkonkluda li l-budget u l-impattijaw fuq il-pożizzjoni fiskali tal-gvern għas-sena d-dieħla huwa plawzibbli. Il-Kunsill Fiskali li huwa awtonomu mill-gvern ikkonferma wkoll li l-pjani fiskali jissodisfaw ir-regoli fiskali flatt dwar ir-responsabilta fiskali u l-patt ta' stabbilta u tkabbir. Il-Kunsill qal li tkabbir ekonomiku mistenni jbatti b'mod gradwali minn 6.7% fl-2017 għal 5.8% dis-sena u 5.3% is-sena d-dieħla. Żied jgħid li għalkemm inqas mill-2017, il-gvern qiegħed jimmira għal surplus fis-sentejn imbassra. Qal wara s-surplus ta' 3.5% fl-2017, is-surplus mistenni jkun 1.1% din is-sena u jiżdied għal 1.3% is-sena d-dieħla. Fl-istess waqt, id-dejn ta' Malta mistenni jkompli jonqos minn kważi 51% is-sena li għaddiet għal kważi 47% din is-sena u għal ftit inqas minn 44% tal-ġid nazzjonali is-sena d-dieħla. Il-Kunsill qal li l-metodoloġija tal-Ministeru għall-Finanzi dwar dan it-tbassir u l-ispjegazzjonijiet u l-evidenza provduta lill-Kunsill issostnu d-deċiżjoni tal-Kunsill li qisi tkabbir bħala plawzibbli. Waqt li saħaq fuq l-importanza ta' finanzi pubbliċi b'saħħithom, ikkommenta li s-sitwazzjoni ekonomika u fiskali favorevoli joffru opportunità biex jitwettqu r-riformi meħtieġa biex jiġu indirizzati l-isfidi ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.